Twaqfet l-Aġenzija dwar is-suq tal-proprjetà din ġiet inawgurata mill-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard. Dan qed jitqies bħala pass kruċjali lejn settur tal-proprjetà aktar trasparenti, robustu u sostenibbli. Fost affarijiet oħra l-Aġenzija se tkun qiegħda tirregola u tissorvelja s-suq tal-proprjetà, tipprovdi taħriġ għall-intermedjarji, tinkoraġġixxi u tikkoordina r-riċerka, torganizza kampanji ta' għarfien pubbliku li teduka lill-konsumaturi, tipprovdi riżorsi faċilment aċċessibbli li jispjegaw proċeduri legali u kondizzjonijiet tas-suq u tipprovdi prattiċi kummerċjali etiċi li jagħtu priorità lil ħelsien tal-konsumatur u trattament ġust. Filwaqt li ringrazzja lil dawk kollha li stinkaw matul is-snin biex seta' jintlaħaq dan it-tragward, il-Ministru Attard qal li din l-Aġenzija se sservi bħala regolatur ewlieni tal-intermedjarji fis-settur tal-proprjetà taħt qafas regolatorju ġdid li jsaħħaħ il-protezzjoni tix-xerrejja lill-bejja u lill-operaturi tas-suq. Din ir-riforma timmira li tipprevjeni każijiet ta' abbuż, tistabbilixxi standards aktar ċari u tolli professjonalità fis-settur. Dan huwa tragward importanti ħafna fis-suq tal-proprjetà. Mhux biss it-twaqqif ta' aġenzija ġdida biex tirregola dan is-settur, imma wkoll il-fatt li għandna qafas regolatorju ġdid li se jkun qed jassigura aktar responsabilità, aktar integrità u aktar serjetà fis-settur b'risq mhux biss ix-xerrejja imma anke dawk li jbigħu l-proprjetà. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija dwar is-suq tal-proprjetà Joe Degwara qal li l-għan tal-Aġenzija huwa li tagħti lill-konsumaturi serħan il-moħħ billi tipprovdilhom l-għarfien li jeħtieġu sabiex jinteraġġixxu b'konfidenza fis-suq tal-proprjetà. It-twaqqif tal-Aġenzija dwar is-suq tal-proprjetà jagħti iktar saħħa lill-awtorità li tirregola operaturi fih dan is-suq. B'hekk meta l-konsumaturi u anke n-negozji jiġu biex jagħmlu waħda mill-ikbar transazzjonijiet ta' ħajjithom ħajsibu operaturi li jistgħu jgħinuhom bl-aħjar mod possibbli, mod professjonali u b'mod etiku.